L-inklużjoni ma tfissirx biss għarfien, iżda tfisser li b'mod tanġibli kull persuna ikollha l-opportunità li tuża l-abilitajiet biex timraħ u tilħaq l-aspirazzjonijiet tagħha. Kien dan il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru Robert Abela waqt żjara li jagħmel fl-iskola għat-tfal bl-awtiżmu Hand in Hand fir-Rabat, akkumpanjat minn martu Lidja Bela. Din l-iskola toffri programm ta' terapija li huwa immirat biex dawn it-tfal ikollhom mhux biss ħiliet soċjali, iżda wkoll ħiliet li bihom ikunu jistgħu jgħixu b'mod indipendenti. Il-Gvern qiegħed jiffinanzja dan is-servizz speċjalizzat li qed toffri din l-iskola. Il-Prim Ministru faħħar il-ħidma li qed titwettaq minn din l-iskola li qiegħda tinvesti b'dedikazzjoni fl-abiltajiet tal-istudenti f'ambjent adattat. Minn proġett pilota ta' suċċess, din saret skola li fi kliem il-ġenituri qed tagħmel differenza fil-kwalità tal-ħajja ta' wliedhom. L-impatt li ħallit l-ABA therapy fuq it-tifla u fuq il-familja fl-aħħar mill-aħħar huwa li tejbet il-kwalità ta' ħajja li ngħixu. Affarijiet tal-ħajja ta' kuljum li nieħduhom for granted għal min għandu tfal din il-kundizzjoni ikunu challenge. Mill-ewwel ġimgħa li bdiet tattendi l-hand in hand rajna d-differenza fil-behavior tagħha. Affarijiet li kienu challenging qabel illum saru affarijiet normali għalina. U bħala familja kollha qed ngħixu ħajja aħjar. Dawn huma prinċipi li jemmen fihom dan il-Gvern u li qed jiġu riflessi f'ħidma fosthom bit-tisħiħ tal-Carers Grant u l-investiment f'assistenti personali biex dawn il-persuni ikunu jistgħu jgħixu fis-soċjetà b'mod aktar indipendenti. Fil-frattemp il-Gvern qed jintroduċi wkoll skemi u servizzi aktar speċifiċi fosthom l-iskema Sensibility li toffri assistenza finanzjarja biex il-familji jkunu jistgħu jagħmlu kamra sensorjali f'darhom. Dawn il-miżuri huma infassla mill-esperjenzi tal-familji li se jkomplu jsibu l-investiment u l-appoġġ min-naħa tal-Gvern.